Ejja nagħmlu distinzjoni netta bejn żewġ diskussjonijiet li saru matul dawn l-aħħar xhur fil-Parlament dwar il-materja tal-kannabis għall-użu mediċinali. Fl-aħħar ġimgħat tas-sena l-oħra, il-Parlament iddiskuta emenda fil-liġi tal-2015 fejn il-Parlament iddiskuta li jkun hemm iktar l-aċċess u affordabilità tal-kannabis għall- l-użu mediċinali. Caritas qalet li hija favur din id-diskussjoni għaliex nafu li għandna ħafna persuni, pazjenti li għandhom ċertu kundizzjonijiet li l-riċerka internazzjonali turi li l-estratti tal-kannabis għall-użu mediċinali huma effettiva, hemmhekk aħna qegħdin favur din l-emenda. Dan l-aħħar ġi diskussa separatament il-produzzjoni tal-kannabis għall-użu mediċinali. Irridu nifmu li din hija materja ta' industrija tal-farmaceutika. U allura il-Caritas qalet ma qalitx li la hija favur u lanqas qalet li mhijiex kontra f'dan il-qasam. Li qalet il-Caritas huwa li għandu jkun hemm is-safeguards kollha neċessarji sabiex din il-liġi li hija l-iskop tagħha huwa l-produzzjoni tal-kannabis għall-użu mediċinali tibqa' liġi kemm l-enabling law kif ukoll il-liġijiet sussidjarji speċifikament u purament għall-produzzjoni tal-kannabis għall-użu mediċinali.